Ftehim li għatina s-serħan il-moħ u li jimlina b'koraġġ biex naħdmu b'tranquillità u fġieħ il-kultura. Din kienet ir-reazzjoni ta' waħda mill-presidenti tal-5 gażini tal-banda li b'intervent dirett mill-gvern ġie evitat li jibqgħu f'riskju imminenti ta' żgumbrament minħabba s-sitwazzjoni legali tal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995. Fil-fatt l-lan ta' dawn il-konvenji u li l-gvern jixtri dawn il-proprjetajiet sabiex bekk jiġu salvati dawn is-soċjetajiet mużikali. L-investimenti li l-gvern se joħroġ għal akwista dawn il-5 proprjetajiet fil-moment li dawn il-konvenji jimmaturaw f'kuntratti huwa ta' aktar minn 10 miljun euro. Il-President tal-Gazin Banda 12 May Band and Social Club ta' Ħażebbuġ, Marjella Mizzi, spjegat li dan il-ftehim jagħti jisserħan il-moħħ u bekk is-sede ta' dan il-Gazin jibqa' sigur u ma jkunx f'periklu. Fi żmien illi għandna tant fatturi fil-ħajja soċjali tal-lum illi imorru kontra t-tradizzjonijiet, aħna il-komitati, is-sezzjonijiet u l-membri għandna bżonn serħan il-moħħ li almenu s-sede hija xi ħaġa sikura u li mhix ma tkunx fil-periklu. Bekk aħna nistgħu nibqgħu naħdmu tranquilli fġieħ il-kultura, fġieħ il-festa, fġieħ dak kollu li għamilna Maltin. Tal-istess fema kien Christopher Grek, President ta' Soċjetà Filarmonika Santa Marija tal-Mosta, fejn spjega li l-Gvern għamel pass importanti li huwa mhux biss taġġid tal-lokal imma anki għall-kultura. Dan anke fid-dawl li l-festa Maltija hija meqjusa bħala wirt intangibbli tal-umanità mill-UNESCO. Il-Gvern għamel dan il-pass importanti fejn illum qed jinxtraw 5 gażini u diġà nxtraw 11 gażin ieħor propju total ta' 16 gażin li bekk issa dawn għandhom serħan il-moħħ li jkomplu jopraw fis-seda tagħhom għal-ġid tal-lokal, għal-ġid tal-festa u ngħidu wkoll li fil-gażini mhux biss isiru attivitajiet u l-festa imma huwa n-nukleju fejn ħafna żgħażagħ jattendu biex jitalmu mużika, jitellgħu attivitajiet u bekk insommu il-lokal u l-gażin ħaj. It-tliet konvenju l-oħra huma tas-Soċjetà Filarmonika San Pietru fil-Ktajjen Birżebbuġa, is-Soċjetà Sant'Andrija ta' Ħallija u l-Gazin Santa Elena Banda Duke of Kennetzon ta' Birkirkara. Dawn il-5 binijiet jingħaqdu mal-lista ta' 6 binijiet oħra li kienu mħabbra aktar kmieni f'Marzu ta' din is-sena. B'kollox għal dawn 11 il-proprjetà tas-soċjetajiet mużikali li qegħdin jiġu salvagwardjati u salvati l-futur tagħhom, il-Gvern se joħroġ aktar minn 16 miljun euro biex jixtrihom.